kif taħdem il-gig economy. U l-komplikazzjoni tagħha hija li tagħmilha ġenjali, għax tant hija komplikata u għandek partijiet differenti. Li biex tifhimha tiġi komplikata wis u inti fl-aħħar mill-aħħar l-importanti li l-fried chicken wasallek wara 5 minuti. Issa, min ġabulek, kif ġabulek, kemm ħallast, x'teknoloġija użajt. U l-unit economics tagħha x'ippurtak l-importanti li l-hangriness li kellek naħejtu bqajt imċaftar fuq is-sofan qed tara la violent u ħamorru. Issa. That are entirely my priorities one by one in the exact hierarchy. Fuck la violent, imma l-PRID. Mela, fil-gig economy għandek 4 partijiet. Għandek id-driver, jew min qed jagħti s-servizz. Għandek il-klient li qed juża s-servizz. Għandek il-platform li qed toffri t-teknoloġija u qed timmarketja s-servizz, ġew hawnhekk qed nitkellmu Bolt, e-cabs, Uber. Għandek il-gvern. U l-gvern għandek l-autorità u ovvjament the taxman. Issa. L-autorità li tagħmel policies biex. Li tagħmel policy ma mbagħad ukoll għandek il-gvern li ovvjament huwa parteċipi għax fl-aħħar mill-aħħar jiġbor it-taxxa. Kemm it-taxxa vis-à-vis employment law li jrid ħallas ix-xufier u kemm it-taxxa vis-à-vis VAT u anke corporate tax. Issa. Dawn għandek 4 pedini, nerġa' ngħidu. Ix-xufier li qed jagħti s-servizz, il-klient li qed juża s-servizz, il-platform li qed toffri li she's the middleman u l-gvern. Il-klient dejjem qed jirbaħ. Dejjem. Jurissa jekkux li taxi tasallek f'ġiex minuti. Jew il-chicken nuggets jaslulek f'10 minuti. Il-klient dejjem qed jirbaħ bl-inqas prezz. Dak kemm jista' jkun fiċ-ċiklu, il-klient dejjem qed jirbaħ. Ix-xofier jirbaħ biss fil-bidu. Sakemm inti ġibtu miegħek. Ġibtlu commissioner ħis. Tajtu commissioner ħis, tajtu kondizzjoni tajbin fil-bidu, għala balla flus. Fil-bidu. Mux tal-li jek tal-li kol ħadem fi xinrit. Flessibility hija importanti ħafna fil-gig economy. Mbagħad għandek il-platform, li ovvjament tittinvesti balla flus fit-teknoloġija, fil-marketing tagħha, ovvjament biex tħaddem in-nies biex tagħmilha dik u fl-aħħar ħadd tikkompeti ma' platforms oħrajn. Mbagħad għandek il-gvern li jrid jagħmel il-policy u jiġbor it-taxxa. Minn dawk l-4, xi ħadd dejjem qed jitlef u xi ħadd dejjem qed jirbaħ. Issa, sfortunatament, il-gig economy, the biggest losers are the driver and the government. And the government? Għabba taxxa. Ok, tista' spiega? Id-drivers, jekk inti qabel tkun impjegat ma' kumpanija, għandek paga, kumpanija tallaslek l-ennaj u tallaslek il-bolla, etc. Meta inti ġi self-employed, tallasom jekk trid. Il-bolla, it-taxxa le. Min walla sidek. Bissum mbagħad id-driver toġbu il-freedom u għalhekk il-gig economy tajba. Għax fejn inti ejja fil-ħin. Ibda xogħol fit-8 u tispiċċa fit-3. Meta inti tista' tmur online meta trid, hemm il-vantaġġi tagħha. Il-flessibilità li inti taħdem meta trid kif trid hija tal-ġen. U għalhekk hija ekonomija kontroversjali ħafna. Għax għandek ħafna short-termism fejn inti kulħadd qed igawdi in the short term. Biss il-long term mhux kulħadd qed jarah. In the meantime il-platforms biex inti jġibuk hooked magħhom. Jituk prezzijiet tajbin, jissussidjaw il-prezz, jissussidjaw id-driver, sakemm inti ġib hooked. Mela, tlaqna?